3 ta' Ottubru San Franġisk Borġja, Presbiteru, għex bejn l-1510 u l-1572. Kien it-tielet ġeneral tal-Ġiżwiti, pro-neputi tal-Papa Alessandru VI u tar-Re Ferdinandu il-Kattoliku u twieled f'Gandia, Spanja. Wara edukazzjoni nisranija tajba fil-familja, mar isib kien ansijjuh arċisqof Saragossa waqt rewwixta f'pajjiżu. Tħarreġ fl-istudji tal-mużika u l-armi. Bejn is-snin 1523 u 1525 mar Villa Dolid bħala paġġ ta' Giovanna Karlu V. Fl-1528 l-Imperatur sejjaħlu fil-qorti tiegħu u ħajru biex jiżżewweġ. Iżżewweġ lil Leonora de Castro, id-dama preferita tal-Imperatriċi, sena wara. Sa minn dan iż-żmien il-Qaddis kien magħruf għat-tjubija u l-onestà tiegħu, maħtur viċi re tal-Katalonja u Duka ta' Gandia, reġa' baqa' l-kbir is-sudditi tiegħu sa mewt martu fis-sena 1546. Meħlus mix-xkil tad-dinja talab lil Sant Ignazju biex jilqgħu fil-kumpanija ta' Ġesu. Il-Loyola laqgħu bil-ferħ, iżda qallu biex jistenna sakemm ikun ħaseb għal uliedu u għat-twaqqif ta' kulleġġ universitarju f'Gandia, waqt li fl-istess ħin jibda il-kors tat-teoloġija f'pajjiżu. Għamel l-ewwel voti fl-1548 fil-kappella tal-kulleġġ f'Gandia. Libes ta' patri u ordna saċerdot fit-23 ta' Mejju tas-sena 1551. Beda jippriedka fil-Ġepuzzjoa minn belt għall-oħra u jgħallem il-katekiżmu lit-tfal. L-ubbidjenza ġalitu jnaqqas il-mortifikazzjoni tiegħu. Ħafna bdew jieħdu il-parir tiegħu. Sant Ignazju fl-1554 ħatru Kummissjonarju Ġenerali ta' Spanja u tal-Portugal. Fl-1565 ġie maħtur it-tielet ġeneral tal-Ordni. Matul il-ġeneralat tiegħu bejn is-snin 1565 u 1572 hekk kabbar il-ħidma tal-kumpanija mad-dinja kollha li jista' jissejjaħ it-tieni fundatur tal-Ordni. Bena knisja għall-istudenti tal-Kolleġġju Romano u irranġa il-programm tal-istudji tiegħu. Bena wkoll il-Knisja ta' San Andrija ta' Quirinale bid-dar ta' novizzjat u kabbar il-Ġermaniku li iħejji il-missjonarji għal pajjiżi Protestanti. Taħtu l-ordni kiber fl-Ewropa u daħal fil-Polonja. Kibru wkoll il-missjonijiet tal-Ġiżwiti u nfetħet il-missjoni ġdida fl-Indja tal-Punent, kien meqjum ħafna mill-Papa Piju V. Fl-1571 il-Papa batu mal-Kardinar Bonelli Franza, Spanja u l-Portugal fi ġie milquh minn fuq il-gbal li jridu jaraw il-Qaddis u jisimgħuh jippriedka. Anki r-Re Filippu laqgħu bil-ferħ bħall-poplu. Lura mill-vjaġġ ħassu ħażin Ferrara u d-Duka kuġinuh batu Ruma ġo Catalet, mit Ruma jumej wara li wasal, f'nofs il-lejl bejn it-30 ta' Settembru u l-1 ta' Ottubru tas-sena 1572. Ġie ikkanonizzat minn Klement X fis-sena 1671. Aktar ma nħobbu lill-Alla, aktar insiru qaddisin. San Franġisk Borġja jgħid li huwa it-talb li jintroduċi l-imħabba divina fil-qalb tal-bniedem u hija l-mortifikazzjoni li tbiegħet il-qalb mid-dinja materjali u tagħmilha kapaċi tirċievi dan in-nar qaddis. Aktar ma jkun hemm dak li huwa ta' din id-dinja fil-qalb, inqas ikun hemm spazju għall-imħabba qaddisa. F'Ġob kapitlu 28 versi minn 12 sa 13 insibu dan.
L-erf ma jinstabx fl-art ta' dawk li jgħixu fil-pjaċiri tad-dinja. Għalhekk il-qaddisin dejjem fitxew li jmewtu l-imħabba tagħhom infushom u tas-sensi tagħhom. Il-qaddisin huma ftit imma rridu ngħixu bħal dawn il-ftit ħalli nkunu salvati ma' dawn il-ftit. Dawn li ġejjin meħuda minn il-mera tal-azzjonijiet tan-nisrani eżerċizzji spiritwali ta' San Franġisk Borgia li kiteb fl-1875. Meta tkun bil-wieqfa, irrifletti fuq meta s-Salvatur tagħna kien quddiem l-imħalfin tiegħu. Meta tkun bil-qiegħda, ftakar kif Ġesu Kristu kien bil-qiegħda fil-waqt li l-Lut umiljawh u żebilħuh bil-kliem Sliem Sultan tal-Lut. Meta tkun miexi, aħseb meta Ġesu Kristu kien fi triqtu lejn is-Samarija u l-Kalvarju. Meta tkun għajjien, għaraf kif is-Salvatur tagħna għajjien mit-triq poġġa bil-qiegħda fuq ġebla biex jistrieħ. Meta tivvjaġġa, ftakar li l-mulej tagħna daħal f'Ġerusalemm fuq felu ta' ħmara. Meta żżur il-morda, aħseb kif Ġesu Kristu mhux biss żarhom b'ħafna karità iżda wkoll ikkurhom. Meta x-xogħlijiet tajba tiegħek ma jiġux apprezzati, ftakar kif dawk tal-mulej tagħna ġew akkużati minkejja li kienu kollha tajba u qaddisa u kif gergru kontrih għax fejjaq f'jum is-sibt. Meta tingħata tweġiba b'disprezz u b'nuqqas ta' rispett, aħseb dwar il-mod kif is-Salvatur tagħna ġie trattat fid-dar ta' Kajfa, meta soldat qallu b'mod insolenti, hekk twieġbu l-qassis il-kbir u saħansitra taħ daqqa ta' ħarta fuq dak il-wiċċ sagru li huwa il-mera tal-anġli u l-konsolazzjoni tal-qaddisin. Meta tkun bil-ġuħ, ikkonsidra il-ġuħ li ġarrab Ġesu matul l-40 jum li dam fid-deżert. Meta tħoss il-bart, irrifletti fuq il-kesħa li s-Salvatur tagħna ġarraq fil-prasepju ta' Betlem meta kien għadu tarbija, għax għażel li jitwielet fl-aktar staġun kiesaħ tas-sena mingħajr nar u mingħajr sodda oħra li fil-ftit tiben li fuq poġġewh. Meta tkun bil-għaġġ, aħseb fil-ħall li ġie ippreżentat lilu meta kien fuq is-salib meta qal għandi l-għaġġ. Meta l-irqad tiegħek jiġi mfixkel, ftakar kif kienu qajmu lil Ġesu Kristu meta raqad fuq id-dgħajsa. Meta l-ħbieb tiegħek jabbandunawk fil-mument tal-bżonn, ikkonsidra kif il-mulej tagħna tħalla waħdu mid-dixxipli tiegħu fil-ħin tal-passjoni. Meta inti obbligat li tħalli lil persuni li tħobb, aħseb dwar is-separazzjoni ta' Ġesu Kristu minn ommu l-għażiża. Jekk tkun insulentat fil-pubbliku, irrifletti f'liema stat Pilatu wera lil Ġesu Kristu lin-nies meta qalilhom hekk hu l-bniedem. Jekk tkun akkużat ta' xi ħaġa u int innoċenti, ftakar fix-xhieda qarrieqa u fil-kalunji li bihom akkużaw lil Ġesu Kristu fid-dar ta' Kajfa. Jekk tkun ikkundannat mingħajr raġuni, ftakar fis-sentenza inġusta li biha ikkundannaw lil Ġesu Kristu. Meta tkun marit u ssofri uġigħ kbir, żomm quddiem għajnejk il-flaġellazzjoni, l-inkuronazzjoni bix-xewk u l-kruċifissjoni. Ġesu kien motti bil-feriti minn rasu sa saqajh. Xtaq li l-ebda parti ta' ġismu ma tkun eżentata mill-uġigħ sabiex aħna ma nsofru xejn li huwa ma sofrix qabilna u ħalli aħna nkunu obbligati li nofru id-dbatijiet kollha tagħna lilu. Fl-aħħar nett meta tkun waslet is-sija tal-mewt tiegħek, abbanduna l-ispirtu tiegħek b'ħeġġa vera f'idejh u ftakar li l-kliem li huwa qal il-missieru meta kien qed imut, Missier, f'idejk innerħi ruħi. Għalhekk, fil-waqt li tagħmel offerta tal-ħajja tiegħek b'kunsiderazzjoni tal-mewt tiegħu, tkun tista' timmerita li tgħix eternament miegħu fil-glorja. Amen. Dan l-eżerċizzju ikun utli ħafna għal dawk li jipprattikawh bil-fediltà u bil-imħabba. Fil-waqt li dawn li semmejna jgħinu l-azzjonijiet esterni tagħna, dawn li ġejjin jistgħu jgħinu l-azzjonijiet interni tagħna. Meta l-ġar tiegħek ma jagħtix każ tal-parir siewi li tkun tajtu, offri dan ir-rifjut
lil sidna fil-waqt li tiftakar kif il-bnedmin ftit għamlu profitt mit-talim qaddis tiegħu. Meta tara lil ħuk qed joffendi lil Alla u tħossok imnikket minħabba dan, għati n-niket tiegħek lil Ġesu Kristu u rrifletti kemm kien iddispjaċut meta ra li kienu qed jipprofanaw it-tempju. Jekk xi ħadd xi ħud minn ħbieb tiegħek joħorġu mit-triq tal-virtù, aħseb dwar l-għażla ta' Ġuda li abbanduna s-sors ta' kull ġid u pprova ħoss l-istess sentimenti li ħass Ġesu minħabba dan l-apostlu tiegħu. Meta tirrifletti fuq in-numru żgħir ta' saċerdoti imħeġġa fil-Knisja, ftakar kif il-mulej tiegħek ilmenta meta qal dawn il-kliem: il-ħsad huwa kbir tas-sew iżda l-ħaddiema huma ftit. Luqa kapitlu 10 vers 19. Meta Alla jagħtik grazzja li tibki għad-dnubiet tiegħek, qaqqat in-niket tiegħek ma' dak in-niket li dnubietek ikkawżaw lil Ġesu Kristu li kien jafhom ħafna qabel ma int wettaqthom. Ingħaqad ma' dak li hu nnifsu sofra biex jeħles lilek. Bierku u rringrazzjah eluf ta' drabi tal-li kien lest li jieħu fuq il-kastik li kien ħaqqek int tal-dnubietek. Meta tara lil xi ħadd li ilu javvanza fit-triq tal-perfezzjoni jaqa' fid-dnub, aħseb x'ħass il-mulej meta San Pietru għażel li jiġħdu u li kien diġà irrikonoxxih bħala liben ta' Alla u rah it-trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Meta x-xitan jattakkak bit-tentazzjonijiet, ftakar f'dawk li bjom attakka lil Ġesu Kristu fid-deżert. Meta tħossok iddispjaċut għax tara li l-ħsiena ma jissapportux il-kumpanija tal-ġusti, ikkonsidra l-fatt li s-Salvatur tagħna kien ippersegwitat minn nies li hu kien mela b'ħafna benefiċċji u li lilhom wera l-akbar provi sinċiri tal-imħabba u l-karità tiegħu. Meta tirrifletti fuq ir-reati ta' xi belt jew ta' nazzjon sħiħ, qaqqad is-soba tiegħek ma' dik tal-mulej meta beka fuq il-qerda ta' Ġerusalemm. Meta ssir taf xi ħadd li waqa' fl-infedeltà jew fid-dubju, ħossok imnikket għal dan u aħseb fl-istess ħin fid-dispjaċir li ħass Ġesu Kristu meta ra li d-dixxipli tiegħu minħabba nuqqas ta' fidi ma rnexxilhomx ikeċċu xitan u għalhekk qallhom dan il-kliem: kemm se ndum nissapportikom. Meta l-ħżiena jinsulentaw lill-ġusti, ftakar fl-insulti li s-Salvatur tagħna ġarrab fuq is-salib meta qalu fuqu dan il-kliem: salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. Meta tara xi ħadd li jkun għex ħajja ħażina qed imut, aħseb b'dispjaċir dwar dak li ħass il-mulej tagħna meta qis kif ftit nies se japprofittaw mill-mewt tiegħu u mit-tixrid ta' demmu għalihom. Meta t-talb tiegħek ikun akkumpanjat minn nixfa u deżolazzjoni, ftakar f'dak li għadda minnu Ġesu Kristu meta lill-missieru qallu: Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex abbandunajtni. Meta tisma' lil xi ħadd jidgħi b'Alla, immaġina n-niked kbir li ħass Sidna bil-ħsieb li ismu qaddis kien se jissemma fid-dam il-bnedmin. Meta tħoss ruħek separat minn Alla u tixxennaq biex terġa' tingħaqad miegħu bil-karità u biex tiġi meħlusa mill-perikli ta' dan l-istat, ikkonsidra dak li sofra f'qalbu Ġesu meta fil-karità infinita tiegħu talab għalina lill-missier etern tiegħu biex inkunu dejjem maqudin miegħu meta qal dawn il-kliem mill-isbaħ: nitlob li jkunu l-koll ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina. Ġwanni kapitlu 17 vers 21. Talba. Mulej Ġesu Kristu, eżempju u premju ta' dawk li huma verament umli. Kif inti oġbok it-tella fil-glorja lil San Franġisk Borgia li stmer l-unuri tad-dinja biex jaħdem biss għall-glorja tiegħek, għatina li b'talbu aħna wkoll nimxu fuq il-passi tiegħek sa ma naslu ingawduk fis-sema flimkien miegħu.
Amen.